Il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-proċess quddiem il-Qorti tal-Familja għandu jimxi fuq żewġ binarji, illi familja tiġi salvata kull fejn hemm imqarta mażajra ta' rikonċiljazzjoni, billi fost l-oħrajn jissaħħaħ il-proċess ta' medjazzjoni u li meta m'hemmx tama li dan iseħħ iż-żewġ partijiet jaslu għal ftehim bonarju. Id-Dr. Abela qal dan dalgħodu waqt l-ewwel laqgħa pubblika dwar ir-riforma tal-Qorti tal-Familja li saret fl-Università l-Antika l-Belt Valletta. Il-Prim Ministru Abela qal li l-aħħar riforma fil-Qorti tal-Familja saret 21 sena ilu u li għaldaqstant wasal iż-żmien li din tiġi aġġornata biex tirrifletti r-realtajiet tal-lum. Irrimarka li s-soċjetà għandu jkollha l-familja bħala n-nukleu tagħha. Id-Dr. Abela qal li r-riforma għandha tiffaċilita l-proċess ta' medjazzjoni u tkellem dwar ħtieġa ta' kriterja għal digriet provviżorju li jagħmel ġustizzja. In-nuqqas soġġettività dwar il-manteniment iżjed jgħid hija waħda mill-aktar kaġuni ta' inġustizzja. Kif se nifissaw il-manteniment? Sal-lum minn dejjem ta' dejjem bil-kodiċi ċivili tik kriterji vagi ħafna, vagi, mill-iktar vagi mbagħad kollox jaqa' fil-kriterju arbitrarju tal-imħallef. Fil-femijiet soġġettivi tal-imħallef ta' x'inhuma l-bżonnijiet ta' tfal, x'inhuma l-mezzi tal-partijiet, dak huma l-kriterji li jgħid il-kodiċi ċivili, ma kif tapplikhom fil-prattika huwa soġġettiv ħafna. Dwar in-nuqqas ta' effiċjenza f'din il-qorti, Dr. Abela wera l-fema li l-avukati prattikanti fil-qorti tal-familja għandhom jipproteġu l-familja u li għandu jkollhom irwol attiv biex dan id-dewmien jitnaqqas. Id-Dr. Abela stqar li r-rebbieħ għandhom ikunu żewġ partijiet u b'mod speċjali it-tfal. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard qal li dan is-settur huwa sensittiv u għalhekk il-Gvern irid sistema ġudizzjarja li tista' twieġeb b'mod aktar effettiv għar-realtajiet tal-familji. Issemma li l-Gvern qed iħares li l-pajjiż ikollu anki qorti tal-familja speċjalizzata. Fil-laqgħat hemm diversi temi li qed ikunu trattati mhux biss marbuta mal-proċeduri relatati mal-kura u l-kustodja u l-manteniment imma anke kunċetti bħal co-parenting u anke l-parental alienation. Rajna li qabel immorru għal konsultazzjoni pubblika u għal daqstant nippreżentaw dawk li huma l-proposti tagħna inkomplu bil-proċess ta' dialogu f'din il-laqgħa pubblika biex nassiguraw li l-veduti ta' dawk kollha li ġarbu u tal-organizzazzjonijiet li jaħdmu f'dan is-settur jittieħdu konsiderazzjoni għaliex din hija riforma importanti ħafna. Preżenti għal anke l-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon u li qal li l-Gvern irid iżomm quddiem għajnejh l-interess tat-tfal. Il-laqgħa ta' dalgħodu saret qabel mal-Gvern iniedi dokument għal konsultazzjoni pubblika.